Il-Prim Ministru Roberta Bela bil-fatti fidejh u bid-dettalji kollha jippreżentawhom lill-poplu u l-kap tal-Oppożizzjoni għal sija u kwart sħiħa ixejjer il-cuttings u l-karti filwaqt li jxerred il-miżinformazzjoni. Dan fid-dibattitu bejn il-mexxejja l-aħħar wieħed organizzat mill-awtorità tax-Xandir f'din il-kampanja elettorali. Bilkemm kienet għaddiet kwarta mid-dibattitu li Bernard Grech ma rridx anke jgiddeb saħansitra lilu nnifsu dwar is-sussidju fuq l-enerġija. Sussidji gidba li lu jipperpetwa għal dawn l-aħħar xhur. Saqsejtu għid li fejn għatta? Id-dikjarazzjonijiet ta' Grech kontra l-għajnuna tal-gvern fuq l-enerġija jafhom kulħadd. Li tibqa' tissussidja l-enerġija żgur li mhijiex l-aktar għażla sostenibbli. L-Ewropa qed naraw li l-prezzijiet tal-electrical fuel qed jolew hawn kriżi tal-enerġija u l-gass. Kemm inti mħasseb dwar dan? L-ewwel ħaġa rigward il-prezzijiet, meta l-prezzijiet bħalma ġara fl-2008, 2009, 2010, 11 u 12 jolew internazzjonalment jolew għal kulħadd. Il-Prim Ministru nnota l-problema ta' kredibilità tal-kap tal-Oppożizzjoni. Qed ikompli jafas fuq l-iktar punt illi jbati minnu, in-nuqqas ta' kredibilità. L-ewwel wieħed illi jgħidlek illi f'dal aħħar xhur kellu politika konsistenti bħal tagħna fil-qasam tal-enerġija u laqgħat ma qal illi jola il-prezz tas-suq internazzjonali taż-żejt u ma jolix f'Malta. Dik bil-kontra qal jola l-prezz internazzjonali taż-żejt jola f'Malta. Qiegħed on record hemm konferenza stampa. Il-Prim Ministru Roberta Bela kien b'saħħtu fuq dak kollu li għaddej fil-pajjiż minn investimenti għal qagħda fiskali ta' Malta. Forsi li f'dil kampanja verament kienu assenti. Imma qas kienu qed isegwux qed ninawguraw aħna bħala investiment, l-investiment multimiljonarju tal-ST fejn hemmhekk dak l-investiment IPCI, jiġifieri Important Project of Common European Interest. Irnexxielna għaliex morna niġru barra pajjiżna, morna fil-headquarters tal-ST u rnexxielna nirbħu lil pajjiżi oħrajn u nġibu dak l-investiment f'pajjiżna. Investiment fiċ-chips hawnhekk. Jiġifieri l-Unjoni Ewropea tagħmel li chips hekk għaliex propju tittenfasizza l-importanza ta' dak is-settur u aħna nġibu il-fabbrika ta' manifattura ta' dawk iċ-chips hawnhekk ġewwa pajjiżna il-Baxter. Is-settur tal-apparat li jintuża fil-farmaceutika, fil-mediċina. Espansjoni qawwija li rnexxilna wasluha. Il-Gimas, l-investimenti li nawgurajna ftit tal-jimilu. Investiment fil-qasam tal-produzzjoni tal-parts li jintużaw fit-turbini tar-riħ li jiġġeneraw l-enerġija rinnovabbli. Tilli dil-miżinformazzjoni ma tiġix inwieġba. Semma l-kwistjoni ta' din iva. Il-Partit Nazzjonalista jitkellem fuq id-dejn meta aħna id-dejn ta' pajjiżna llum il-ġurnata, ir-rata ta' dejn ikkumparata mal-prodott gross domestiku hija waħda mill-aqwa fl-Unjoni Ewropea, jiġifier waħda mill-inqas. L-istatistika turik mod ċar kontrarjament għal dak li sibna fl-2013. Fejn dal-pajjiż b'ekonomija mkisra b'8,000 ruħ qiegħda taħluh fi proċedura dwar deficit eċċessiv. Meta llum aħna il-rata tad-dejn tagħna fejn dak iż-żmien kienet ta' 70%, llum taħt sew 55%. Quddiem l-argumenti sodi tal-Prim Ministru Bernard Grech ma kellux tweġibiet għajr li jgħid li l-ġid sar biss bis-saħħa tiegħu. Tis-siġar ta' setturi finanzjarji u ekonomiċi li bnejna aħna mill-gvern. Mhux biss kompla jxejjer il-karti iżda Grech infixel għal diversi drabi f'dibattitu li n-negattività ħarġet bil-bosta minn fommu. Ministru tiegħu, insomma, ex-ministru tiegħu, Ian Borch bħala membru parlamentari, bħala membru Ewropew. Jgħidilna negattivi. Aħna qegħdin nkunu negattivi, jgħidilna negattivi u ħajdilna li aħna negattivi. Tal-Oppożizzjoni għalaq l-interventi jew billi qal li se ngħid li huma negattivi. Dik qal huwa stess. Tul id-dibattitu mbagħad il-Prim Ministru Roberta Bela tkellem ukoll dwar l-esperjenzi tan-nies. Is-saħħa li rridu nibqgħu nagħtu lil Jean Lloyd żagħżugħ ta' 17-il sena li tqajt miegħu il-ġimgħa l-għaddiet meta nawgurajna l-investiment tal-EasyJet, żagħżugħ illi ta' 16-il sena beda jistudja l-MCAST, igradwa, lesta l-kors tiegħu u llum ta' 17-il sena jaħdem fuq l-istruttura tal-ajruplani. Mela ma' Jean Lloyd irridu nfasslu it-tisħiħ tal-viżjoni tagħna biex aktar kumpaniji ta' avjazzjoni jiġu jinvestu ġewwa pajjiżna. Diskussjoni tant sabiħa li kellna fit-Town Hall event tal-Marsa Mivan li tkellem magħna dwar kif irridu naħsbu biex insaħħu s-settur sportiv li jimmili ta' fih dak
tal-OCR. Hemmhekk dik id-diskussjoni tant importanti ta' kif aħna ħanibqgħu ninvestu fl-isports. Id-diskussjoni l-oħra li kellna fit-Town Hall Event fejn iddiskutejna il-Festa Maltija, kif ħankomplu nsaħħu it-tradizzjonijiet Maltin. Diskussjoni li kellna manzjana li ġiet fil-kabinet tan-nies u li qaltilna li dieħla fil-perjodu tal-anzjanità daħlet biża li se jkun perjodu ikraħ f'ħajjitha u llum qiegħda tesperjenza l-isbaħ perjodu f'ħajjitha għaliex saħħaħna s-servizzi fil-komunità hi tħossha valutata mill-pajjiż mod ġenerali tħoss li qed għandha valur x'tikkontribwixxi fis-soċjetà tagħna u għalhekk issa hija wkoll tista' tħares il-qudiem.